Il-Prim Ministru Joseph Muscat sqar li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil messu jistħi dan preferenza l-insistenza li Malta tissemma fid-dibattitu fil-plenarja tal-Parlament Ewropew dwar iċ-ċittadinanza b'investiment. Kaw bniedem li għandu jkun inkwetat huwa l-kap tal-Oppożizzjoni għax naħseb qed jinduna li l-poplu Malti wawċi ta' kwalunkwe fema politika dawn it-tattiċi ma jaqbilx magħhom. Il-Prim Ministru Malti esprima gratitudni lejn il-grupp tas-Soċjalisti u l-grupp tal-Ħodor li ħadmu fil-Parlament Ewropew biex riżoluzzjoni li kellha biss lan li tipprova tħammeġ isem Malta ġiet ridotta ħafna u Malta semmit mill-inqas. Nirringrazzja minn qalbi il-grupp tas-Soċjalisti u wkoll il-grupp tal-Ħodor fil-Parlament Ewropew illi fehmu s-sitwazzjoni u ma tħallewx jiġu użati mill-aġenda politika lokali tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil sqar il-Prim Ministru ipprova jħammeġ isem pajjiżna u pajjiżi oħra li qed jaraw li Malta għandha prodott kompetittiv ħafna. Tenna li Malta se tibqa' mixja 100% fid-direzzjoni li telqet minnha. 100% ħnibqgħu mixjin anke għaliex notajt bi pjaċir li r-riżoluzzjoni stess tal-Parlament Ewropew tgħid li din mhijiex kompetenza tal-Parlament Ewropew u hija kompetenza tal-gvernijiet tal-pajjiżi membri. Il-Prim Ministru stqar li l-membri Ewroparlamentari għandhom l-aġenda tagħhom huma f'kull libertà jagħmlu dan. Semma li fil-passat kien hemm riżoluzzjonijiet favur l-abort, iżda dan ma jfissirx li Malta kellha tbaxxi rasa u iddaħħal l-abort. Malta tibqa' soda minkejja l-pożizzjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Ma naħsibx li ħajaqbżu bil-ferħ b'dan il-programm għax il-Kummissjoni Ewropea dejjem tixtieq iktar biex ngħidu hekk poteri u federalizzazzjoni dik hija parti mill-aġenda tal-Kummissjoni, ma nistenna wkoll il-Kummissjoni tgħid li din mhijiex kompetenza tagħha fl-aħħar mill-aħħar.